Il-Ministru tas-Saħħa Ġottjana Bela kien imġiel minn Kastilja jibgħat stqarrija lill-midja sabiex ibiddel dak li qal dwar l-ammont ta' mediċini out of stock. Meta l-erba' filgħodu kien qed iwieġeb mistoqsija li saret minn Net News dwar kemm huwa l-ammont ta' mediċini li huma out of stock, il-Ministru wieġeb li bħalissa hemm 250 mediċina li huma out of stock. Ammont li jikkonferma kif is-sitwazzjoni fil-qasam tas-saħħa tinsab verament fix-xifer. Diversi mediċini out of stock qed nitkellmu fuq figura ta' 250 mediċina. Iż-inqas minn 24 sija wara l-Ministru Abela kien kostret minn Kastilja biex ibiddel il-verżjoni tiegħu. Tant li kmien il-ħamis filgħodu intbagħtet stqarrija ta' kjarifika mill-Ministeru tas-Saħħa illi tgħid li bħalissa hemm 14 il-mediċina tal-POIC out of stock fil-pajjiż. Skont il-Ministeru meta jkun hemm mediċini out of stock kull pazjent huwa trattat b'alternattivi effikaċi. L-istqarrija tikkonferma li qed ikun hemm dewmien fit-tqassim tal-ammonti mitluba. Bil-Ministeru jitfattor ta' dan id-dawmin fuq il-loġistika ta' kif jitqasmu dawn il-mediċini. Intant dak li qalinna Ġottjana Bela din il-ġimgħa meta kien qed iwieġeb il-mistoqsijiet ta' Net News imeri għal kollox dak li qal il-Ministru Michael Falzon. Meta sa ftit tal-jiem ilu biss kien stqar li l-waiting list fl-isptar spiċċaw u l-mediċini out of stock m'għadhomx jeżistu. Aħna qed nitkellmu fuq diversi mediċini out of stock, qed nitkellmu fuq figura ta' 250 mediċina. Dawk li kienu l-waiting list spiċċaw, illum mediċini out of stock m'għadhomx jeżistu. Diversi mediċini out of stock qed nitkellmu fuq figura ta' 250 mediċina. Bil-Ministru tas-Saħħa spiċċa jammetti wkoll li l-Isptar Mater Dei mhux ilaħħaq għaliex jinsab iffullat. Il-popolazzjoni ta' pajjiżna żdiedet u allura il-Gvern qed jagħmel ħiltu biex jipprovdi aktar spazju fejn jiġu rikoverati n-nies. Però aħna għandna pjan biex inkomplu nżidu dawn is-sodod, imma ħajkolkom tistennew ftit sakemm nħabbru l-pjanijiet tagħna. Taħt it-tmexxija tal-eks Ministru tas-Saħħa Chris Fearn, il-pazjenti tqegħdu suppost temporanjament fil-kantin u fil-librerija tal-Isptar Mater Dei b'nuqqas ta' privatezza, showers jew toilets adegwati. Dan fil-waqt li l-waiting list qed ikomplu jiżdiedu bi sfida waħda wara l-oħra li qed tissara f'detriment għas-saħħa il-pazjenti u l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema tas-saħħa.